Il-President Emeritu Mari Luis Colero Preca flimkien ma' 44 għada qed jappellaw lill-Gvern tal-Labor sabiex jemenda il-liġi preżentata fil-Parlament u qed jinsistu sabiex ma jinfetħu ebda twieqi bil-għan li jiġi introdott l-abort f'Malta. Fis-tqarrija huma saħħu li 80 espert mediku flimkien mal-maġġoranza tal-poplu għandhom jingħataw widen serju mingħata tal-Gvern u insistow li l-Prim Ministru għandu jaċċetta li jemenda l-kliem ta' din il-liġi għaliex kif inhi miktuba qed idaħħal l-abort f'pajjiżna. Laqdiet insistew u qablu mal-konklużjoni tal-esperti li kif il-Gvern ippreżenta liġi qed idaħħal l-abort kif mhux biss titkellem dwar terminazzjoni ta' tqala meta l-mara tkun f'riskju ta' ħajja, iżda anke f'riskju ta' saħħa li ma' riskji ma jkunux ta' teddida għal ħajjet il-persuna. Fi kliem sempliċi imur lilin mill-mandat li għandu l-Gvern għaliex il-Gvern ta' qabela m'għandux mandat biex jintroduċi l-abort f'Malta. Il-grupp ta' 80 professjonist magħmul minn esperti fost oħrajn fil-ġinekoloġija, l-liġi, il-mediċina, il-psikoloġija, il-filosofija u l-etika provdew alternattiva tal-liġi sabiex jiġi żgurat illi id-dinjità tal-persuna anke fil-ġuf tiġi rispettata. Għallaqstant laqdiet flimkien mal-familja Colero Preca appellaw lill-Gvern sabiex jemenda il-liġi kif proposta mill-esperti u tqala tiġi terminata meta ma jkunx hemm ebda rimedju ieħor la darba l-ħajja tal-omm tkun verament friskju kawża ta' mart fiżiku. Flimkien mal-President Emeritu Mari Luis Colero Preca u r-raġel tagħha Edgar Preca hemm fost oħrajn il-Kamra tal-Ispiżjara, Caritas Malta, il-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa, Soċjetà tal-Mużew, il-Federazzjoni tal-Persuni b'Diżabilità, l-Għaqda Awċija tal-Persuni Neqsin mid-Dawl u l-Assoċjazzjoni Awċija tal-Persuni Neqsin mis-Smieħ, kif ukoll diversi għaqdiet soċjo-reliġjużi u tobba. Intant, wara nofsinhar komplit id-diskussjoni fil-Kamra tad-Deputati dwar din il-liġi tal-abort fisem il-Partit Nazzjonalista indirizzaw il-Parlament id-deputati Stephen Spiteri, Mark Anthony Sammut, Adrian Delija, Ivan J. Bartolo u Claudette Buttigieg, illi tkellmu b'vuċi waħda kontra l-abort.